Sal-aħħar tal-2018, Malta kkommettiet 95% tal-fondi strutturali Ewropej allokati għaliha bejn l-2014 u l-2020. Dan ifisser li l-Gvern Malti mhux biss identifika li moqsma ser jintefqu l-fondi Ewropej, iżda kkommetta l-flus u bdew jiġu implementati permezz ta' firmar ta' ftehimiet mal-benefiċjarji diversi li jkunu kwalifikaw, kif spjega s-Segretarju Parlamentari Aaron Farrugia. Malta aħna bħala Gvern diġà allokajna 95% tagħhom li jfisser dawn ma' proġetti li qed immorru għal Maltin u l-Awċin huma proġetti li diġà bdew jinħadmu uħut li rajna diġà il-frott tagħhom, imma oħra nħebdew fi żmien fix-xhur li ġejjin u allura se jmorru investiment dirett fil-Maltin u l-Awċin. Dawn il-fondi se jmorru f'diversi oqsma meqjusa bħala kruċjali fil-pajjiż bħal l-infrastruttura, l-edukazzjoni u s-sigurtà nazzjonali. Proġetti li jmorru fl-infrastruttura, naraw it-toroq madwar Malta u Għawdex bħal tal-Marsa, tal-Kappara u oħrajn, skejjel bħal l-Emkast, imma wkoll investiment fis-sigurtà. Hemmhekk qed nagħdu l-flus lill-Armata, lill-Pulizija u oħrajn u l-Forzi tal-Ordni biex jassiguraw il-frontieri ta' Malta u Għawdex. Fl-aħħar xhur, il-Kummissarju Ewropew għal Fondi ta' Koeżjoni, Corina Cretu, iddiskrevit lil Malta bħala wieħed mill-pajjiżi li jagħmel l-aqwa użu mill-fondi Ewropej. Dr. Farrugia qal ukoll li Malta użat 100% tal-fondi allokati għaliha għall-2018 fl-ammont ta' 242 miljun euro. Dan ifisser li pajjiżna għamel użu mill-fondi kollha allokati fil-ħin u mhux se jkun qed jibgħat ebda fondi lura. Fatt li Malta laħqet dawn il-miri li kellna fl-2018, miri li kienu diffiċli u kompetittivi ħafna, ifisser illi il-tim ta' negozjaturi Maltin li bħalissa qegħdin ninegozjaw mal-Kummissjoni Ewropea il-pakket ta' fondi li ħan jieħdu wara l-2020 u għadra bejn l-2020 u l-2027 aħna dan itina saħħa kbira biex nkun nistgħu mmorru nnegozjaw b'mod tajjeb u nġibu fair deal għal Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.